Dun Erik, saċerdot ta' 47 sena. ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Dun Erik ilu 10 snin arċiprit fil-parroċċa ta' Żejtun. Bniedem enerġiku asla ħami għaw jimxi ġifiri, itir minn posta li ħolħin kollu għaddej sal-aħħar moment ġifiri. L-iktar li jorqotni u dejjem laqatni huwa bħala bniedem konkret. Bħala saċerdot li bl-Ingliż ngħidulu down to earth. Ġenerożità kbira f'kull aspett. Naħseb il-ġurnata tiegħu kienet 40 sija, mhux 24 sija. Dan Dun Erik, ma' Dun René. Sa ftit xhur ilu kienu jservu flimkien fil-parroċċa ta' Żejtun. Fl-4 ta' Novembru li għadda, Dun Erik jirċievi l-aħbar li Dun René tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku. Fader Erik dik nallim id-Dun René marru ġifiri fuq il-post tal-inċident għal-kem li qatt ma tkellem miegħi ċar ġifiri x'sab u ma sabx. Però naf li kien ixxukkjat ħafna. U waħda mill-affarijiet li qalli anke insiba diffiċli ħafna biex norqod bil-lejl għaliex kienet xi ħaġa tremenda għalija. Rabbini berkek. Thank you. Ridwet kollha tiegħek. Wara li telef ħabib u saċerdot kienet traġika. Xi għalih kienet jibsa ħafna kienet jibsa. Ġimgħa ilu, Dun Erik jitlef l-aktar persuna żgħiża f'ħajtu, l-ommu Carmen. Nhar il-ħamis flaxija kien sejjer jara l-ommu, kien sejjer jiġifieri jagħmel lejl magħha għax hu kien imur għand ommu biex jara dal-aħħar kienet St. Vincent de Paul. Mamma tiegħu kien jirrispetta, kien imur jarra, kien isib il-ħin jara anke residenti oħra meta jmur jara lill-mama. Sirt naf li ommu sbieħ il-ġimgħa mietet. Allura ovvjament għannaqtu miegħi u għannaqni miegħu. B'diffikultà, Dun Erik jieħu ħsieb il-preparamenti għal-funeral ta' ommu. Għalli kemm qed inħossha diffiċli l-firda. Dak kien il-ġimgħa filgħodu. Mhux l-iktar ħaġa ħafifa li tipprepara l-omelija għall-funeral tal-mama tiegħek jew tal-papa tiegħek. U allura jekk ma tkunx l-estejta tkun bdejt taħseb u tewden x'punti ħatmiss u x'qari ħattażel. Għalli ħaġa tal-aġeb għalli kemm il-mama għalli baqgħet tallimna sal-aħħar. Għalli l-ħin kollu tirringrazzjana. Għalli kelma waħda fuq fomma grazzi, għalli baqgħet tallimni sal-aħħar. U jienet mela lek Fader Erik, il-ħin kollu lil kulħadd jgħid grazzi. Imma ġurnata qabel il-funeral ta' ommu, Dun Erik iħossu ġieħ u jiddaħħal l-isptar b'urġenza. Ma kien il-każ li ikollu qudiesa u ma jiġix jiġifieri. Nhar il-ħadd ma filaħx joħroġ. U jiena li nagħmel l-qudiesa ta' 8 kont qed nistenneħ ġej il-Knisja u ma ġiex. Jiġifieri wara l-qudiesa mbagħad ċempiltlu, qedlu smatlu jiena sanbiddel ġej prepara ruħek ħalli ntallak l-isptar. Xokk kbir meta rċevejt it-telefonata, sakemm wasalt l-isptar, is-saċerdot li ċempilli reġa' ċempilli u qalli 99% telaq. Għallurna li kien qiegħed f'sitwazzjoni diffiċli, allura speċi ma rridniex nemmnu hawn. Dun Erik, fil-li qiegħed jipprepara l-omenija għall-funeral ta' ommu, fil-li sipruħu l-isptar jiġġieled għal ħajtu. Wara ftit sigħat għall-kura fl-isptar, Dun Erik iħallina. Minn fuq dik is-sodda ħajjeltaqa' ma' Ġesu
li tant ħadem għalih u tant ċert li Ġesu ħabbu. B'serenità kbira ġifieri tajtu l-aħħar bewsa u ringrazzjajtu. Ta' din l-esperjenza sabiħa u li għexna miegħu. Jina meta fuq l-artal kun artaħat kien idur fuqi u tiħel paċi. Kien jgħidli il-paċi bija grazzi. U jina naħseb l-isbaħt sliba li nistallub. Nagħti li ngħidlu Fader Erik, il-paċi miegħek u grazzi. Grazzi ħafna mill-qalb ta' dak kollu li għamilt magħna. Il-funeral ta' Ommu Carmen jiġi pospost u jsir funeral wieħed għal Don Erik u għal Ommu Carmen. Se jisir funeral wieħed u maħolhom mhix qatt, ġifieri aħna maħolhom qatt. U kien inseparabbli minn ommu. Kien inseparabbli minn ommu. U naħseb illi ħa premju kbir illi issa qiegħed magħha. Hija esperjenza unika, naħseb jiena mux għalijom bis ħanajtek, għax dana l-lum għedim maqudin ma'Alla fis-sema, imma hija esperjenza naħseb għal-komunità u għal-Malta kollha. Tara saċerdot u ommu maqudin anke fil-mewt u maqudin ukoll fil-ħajja ta' dejjem. Don Erik, is-saċerdot maħbub. Tlifna ħabib qaw, pero akkwistajna ħabib kbir fis-sema. Jiena lija Fader Erik u persuna li ħajba f'qalbi ħajti kollha. Il-mulej sejjaħ żewġ ismijiet. Lil-Lili l-ewwel u lil-ħuna Don Erik. Don Erik, Arċiprit, ħabbriki. Isu kien jaf li l-ħajja tiegħu ħadd tispiċċa qasira ta' 47 sena, allura ħadem ta' 70 sena, għamel xogħol ta' 70 sena. Carmen u Erik, sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-ġenna, insellmulkom bil-ħabba, fidi u tama. Grazzi Fader Erik, il-paċi miegħek. Grazzi.